Pier Portelli, l-ex direttur maniġerjali ta' The Malta Independent, kellu diġà l-Partit Nazzjonalista f'moħħu meta qabel l-elezzjoni ġenerali kien qed jikteb regolarment dwar is-suppost whistleblower Russa li spiċċat parti integrali mill-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Dan ammettih Pier Portelli nnifsu, anke jekk għal ħafna ftit li xejn kien hemm dubju. Filwaqt li dak iż-żmien kien jipprova jilagħba tal-ġurnalist indipendenti, ma' Times of Malta tal-ħadd qal li sa minn qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet kien diġà determinat li jidħol lura fil-Partit Nazzjonalista. Portelli qal li qed jikkunsidra jikkontesta għall-elezzjoni ta' Segretarju Ġenerali iżda żied l-iktar importanti li jkolli rwol fil-Partit Nazzjonalista xi ħaġa li ddeċidejt dwarha qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. B'hekk Portelli nnifsu ammetta li f'mument fejn kien qed imur anke jagħmel konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-qorti brabta mal-gidba fuq il-Prim Ministru u familtu kien diġà deċiż li jkun parti mill-Partit Nazzjonalista li m'hemmx dubju rriedu fil-Gvern. Ma' Daphne Caruana Galizia, Portelli kien wieħed minn dawk li ta' iktar spazju lir-Russa li spiċċat telqet mill-pajjiż biex ma tixedx f'kawżi kontra tagħha. Portelli huwa wieħed minn nies ta' madwar Adrian Delija u biex imur fil-Partit Nazzjonalista qed jitlob paga li tlaħħaq kważi 90,000 euro. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista qalu li dan hu maħsub li jkun 60,000 euro mill-partit tkun xi tkun il-kariga u 30,000 euro biex jgħin fir-riforma ta' Media.Link.